Fl-ahhar snin l-użu tal-Kards tal-kreditu u d-debitu l-online payments żdiedu drastikament fil-waqt li naqsu dawk il-pagamenti magħmulin permezz taċ-ċekkijiet u bi flus kontanti. Dan minħabba li l-Banek qed jippromuovu iżjed ħlasijiet elettroniċi biżjed effiċjenza għall-klijent u inqas spejjeż għall-bank. Naturalment electronic payments huma komdi ħafna, hemm modi differenti kif tiddeskrivi l-electronic payments. Għal ħafna nies naturalment huma l-credit card u d-debit cards iktar komuni illi huma mezz kif tħallas inti mingħajr ma tuża cash, però llum ukoll hemm dak li jsejjaħ electronic commerce. Il-bank ikollu jħallas fi spejjeż madwar 4 euro għal kull ċekk proċessat. Intant l-istatistika turi li bejn l-2006 u l-2011 kien hemm żieda ta' madwar 200,000 kard ta' depositu u kreditu maħruġa mill-banek lokali. Dan fil-waqt li l-użu taċ-ċekkijiet naqas b'madwar 3 miljun pagament. F'dawn l-aħħar 7 snin rajna żieda ta' iżjed minn 50 ATM ġdida madwar Malta u Għawdex. F'kuntrast ma' dan kien hemm diversi ferat tal-Banek illi jagħlqu il-bibien tagħhom. F'dawn l-aħħar snin fil-ħwienet rajna żieda ta' madwar 4,500 magna tal-karti ta' kreditu jew debitu fejn ix-xerrejja iħallsu permezz tal-kard. Intant l-Unjoni Ewropea fix-xhur li ġejjin ser tkun qed tgħaddi liġi sabiex tnaqqas il-kummissjonijiet li jħallsu s-sidien tal-ħwienet meta jagħmlu użu mill-Electronic Fund Transfer Point of Sales. Għall-Banek naturalment lieħu hemm ukoll ħruġ, ġifieri lieh jikkonsisti f'kommissjonijiet illi jitħallsu meta jsiru pagamenti bil-plastic cards, għalkemm issa l-Unjoni Ewropea qiegħda tgħid illi fix-xhur li ġejjin probabbli ħajgħaddu xi direttivi fejn dawn il-charges irid jonqsu. Dan ser tkun qed tagħmlu sabiex tinċentiva iżjed sidien jagħmlu użu mill-magni tal-karti ta' kreditu jew debitu. Minkejja dan il-progress kollu li sar, xorta waħda ta' min juża s-servizz tal-ferat tal-Banek madwar Malta u Għawdex. Fost dawn li żjed komuni huma l-anzjani u persuni ta' mezz'età illi jaħsbu li jekk jagħmlu użu minn dawn il-mezzi elettroniċi tonqos is-sigurtà għal flushom. Intant il-Banek jagħmlu kontrolli kontinwi kontra kull eventwalità ta' reat kriminali. Problema oħra li hemm illi tajjeb li nsemmuha hija kwistjoni tal-frodi illi sfortunatament dina il-mod kif tħallas kultant ikun affettwat minn attentati ta' nies illi jisirqu l-identità ta' xi ħadd, pereżempju jekk inti tħalli l-credit card tiegħek bil-PIN number magħha, ikun hemm periklu kbir illi jekk isiba xi ħadd dina jistgħu ta' ħażin. U dan naturalment ukoll jfisser ċertu investiment sistemi biex nipprevjenu kemm jista' jkun dawn it-tip ta' abbużi. Fost iżjed servizzi li qed joffru l-Banek lokali hemm l-internet banking u iżjed riċenti il-mobile banking.